Spanjol li jbieħ il-ħaxix u l-frott jista' jkun li jingħata sentenza ta' ħabs wara li ammetta li jipprova jġorrar minn munizzjoni fl-Ajruport. Fil-Qorti Ruben Cuervo Fernandez minn Gijón ammetta li kienet tiġor s-skieken, pepper spray, armi tan-nar u munizzjon fil-bagalja qabel ma kien se jitlaq minn Malta. L-Ispettur Roxanne Tabone li kienet tmexxi l-Prosekuzzjoni qalet li l-imputat ammetta li għamel żball għaliex qatt ma basar li dawn l-oġġetti kienu illegali f'Malta. Sostna li huwa ngħata dawn l-oġġetti bħala rigal u għadda bihom minn diversi ajruporti internazzjonali fosthom dak ta' Berlin. Min-naħa tiegħu l-Avukat Difensur Simon Micallef Stafrace qal li l-akkużat xtara s-skieken għax-xogħol. Wara li semet dawn is-sottomissjonijiet il-qorti li kienet ippreżeduta mill-Maġistrat Donatella Frendo Dimek iddeċidiet li tagħti sentenza il-ġimgħa d-dieħla. Il-primawla tal-Qorti ċivili ordnat li tiġi rilaxxata l-proprjetà kollha ħlief karozza li ttieħdet lil raġel minn Marsa Xlok li nstab ħati ta' tixħim u li frodda Dipartiment tas-Sajt tal-Gvern. Dan fuq il-premessa li l-affarijiet li ġew konfiskati ma kellhomx jaqsmu ma' twettiq tar-reati kriminali tiegħu u kif ukoll għaliex diġà ħallas lura l-ammonti ta' flus li daħħal illegalment. L-imħallef Miriam Heyman fil-fatt ordnat li jiġu ritornati lir-raġel kontijiet tal-bank dar f'Marsa Xlok u appartament f'Għawdex.